Il-kap eżekuttiv tal-Union Haddima ma' Udin konferma ma' One News li ħaddima tal-Media Dotlink ġew prezentati it-tra li twissijom iżommu fommom sieket. It-nejn zvelajna li fid-dar ċentrali kull ħaddim sab disclosure agreement jitlobom ma' jiftħu om Min kja klawzoli fil-kontratti oriġinali taħħom li diġa jiprovdu għal dan. Dan fil-istezmin meta One News beda jizvela dettalji min minuti tal-aqqat ta' atta strategija. Il-UHM batet risposta l mezzi ta' xandir li permetz taħha konfermat li ħaddima mill media dot link tajt, il Rwanda. L-istqarija tajt, il-UHM Voice of the Workers, til kull ħaddim li javvicina għall-lajnuna u għanda obbligu li tiddefendi. Ġej minn fejn u ġej. Tkellimna mar-kap eżekutiv tal-Union ħaddima ma' Odin, Josef Vella jek ti konfermalix għalura li l ħaddima tal medialink għavveċina dwar il-Disclosure Agreement li sabu jistennewom. Il-Segretario Generali kompla jik konferma dak li għalulna ħaddimata tal medialink stess. Il-ħaddimata edini kunu pressati sabiex jiffirmaw il ftejim u għara il-rapportat ċtana għalulna li l-atmosfera kienet kwieta ħafna. L-arja tqila. ila aktar minn wieħed il il union u din qed tieħu passi. Ġif dal-każ x'passi se tieħdu bħala Union għandi nifhem sew li issa se tirrikorru għand l-avukati allura? Diġà rrikorrejna, lesta.